Ix-xogħol fuq il-binja li se tilqa' fiha d-direttorat tal-kura alternattiva tfal użżaża f'Santa Venera jinsab fi stat avvanzat kif bħal da żmien is-sena tibda tilqa' fiha tfal użżaża li jeħtieġu kura alternattiva. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies. Il-Ministru għad-Drittijiet tat-tfal Michael Falzon qal li qed inħarsu lejn proċess fejn it-tfal ikunu miġbura f'post wieħed. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti tenna li din il-binja se tkun pass ieħor biex jingħataw aktar servizzi ċentralizzati lil 480 tifel u tifla li jieħdu l-kura alternattiva. Dan il-bini huwa dik il-bażi operattiva u hekk ħajkollna s-servizzi ta' fostering, adozzjonijiet, iż-żjajjar ta' aċċess b'supervizjoni, il-kura medika ta' tfal permezz tal-konsulent pedjatriku u l-after care għal tfal u żgħażagħ li jkunu għalqu 18-il sena u ħajkunu qed jittranzizzjonaw lejn ħajja indipendenti wara li jkunu fil-kura alternattiva. Id-direttur għall-kura alternattiva għat-tfal użżaża Remenda Grek saħqet li din il-binja hija ddiżinjata biex fost oħrajn tagħti post fejn it-tfal u ġenituri li jrikorru għas-servizz ikollhom spazju biex iqattgħu ħin ta' kwalità flimkien. Ħin il-ħajjejn biex fl-aħħar mill-aħħar dak l-iskop tal-SAV jintlaħa. L-iskop huwa illi l-ġenituri u t-tfal jersqu kemm jista' jkun iktar lej xulxin jikkrejaw dak li aħna nsejħulu attachment biex finalment ikollhom il-ħajja tagħhom ħafna ħjar ġenituri u t-tfal flimkien. Il-Ministru Falzon tenna li bħala gvern mhux qed iħares lejn dan l-investiment fi kwantità ta' flus imma investiment fin-nies. L-aħħari tagħna huwa mhux biss intejbu l-ambjent li naħdmu fih li huwa importanti. Imma fuq kollox li nħallu marka pożittiva fuq is-soċjetà tagħna.